Sittxur wara l-mewt ta' Merikler Lombardi, is sewil u għalu kan nesru mim li zabbuċ mil-vetturat jaw t l-qorti u iġeb muxħati tal-akkużi li għet jaffaċja. Kien fit 23 ottubru tas-sena l-ohra me tal-vitma ta' 45 sena mill l-imġar kiena ta' dejja minn l-imdina fil-rabat. Fejt il-fet il-kontrol tal-mutur u tkaxkret għand diversi metri. L-inċident kien seħħa l-ħabta tal 599 meta triq kienet ta' triq kien etta periklu gbir e kif kien e materjan li mifrux tu li triq kolla li iktar tart sar maruf li kien zabuċ. l Joseph ta' 79 sena il-president ħaddingli Tressan ord u dim il-maġistrat ta' Nassa Karolajn Farrugia Frendo akkużat bomicidju involontarju fos loħrajn. L-anzjan inħeles minn l-arres fuq diversi kondizjonijiet sa' kemm ikompli jinsemma l-kas. raġel tal-vittma Aldo Lombardi kien sqar ma' News lura f'Diċembru li martu kienet kaxkret bil-mutur wara li sabet mifrux tul li triq zebbuċ li waqa' minn fuq kannestru li kien jifla 25 kg. Blombardi akkuza l sewi li ġabar il-kannestru, izdaħalla z zebbuċ fitri bla ma' għamel xejn dwar dan, b'konsegwenza li l-ħajja ta' Mericler. Mericler kienet taħdem bħala hairdresser u l-professjoni li kella taħta l-opportunita li matul l-ħajja ta' tiltaqa ma' bosta personi. Fil-fat, ħafna jiddiskrivuwa bħala mara li kienet umli u bqalb ta' Persuna maħbuba minn kulħadd u li kienet nissel id bissima ma' kull minn tiltaqa'. Intant, fil-Qormti il-prosekuzzjoni spiegat li Kortiz ilu arrestat minn Deċembru li jadda u kien jinsab barra bil poliz bejn. L-anti għandjem kopera mal-Pulizija, tant il l-avukat Patrick Valentino ma kontestax il-validità tal-arrest ta', ta Cortiz, iżda rimarka li l-imputat seta' faċilment jitressaq b'ċitazzjoni. fid deċizjoni taħħal maġistrat ikkunsidrat ta ta l ta' tal-imput. Għordnati l-ħelsin mill-arres fuq garanzija personali ta' 50.000 euro u jritji firma flassa ta' rabatt li d-darbiet fil ġemam L-avukati Arnter Azzoparti u Jacob Magri etji rapprezentaw li l-familja lombardi bħala parte ċivile.